Matthew Paċ ħal-kariga ta' President tal-Malta Hotels and Restaurants Association fi żmien fejn it-turiżmu sejjer tajjeb ħafna. Fil-fatt Paċ spjega kif l-istatistika tal-MHRA u l-MTA turi kif in-numru ta' turisti li jaslu pajjiżna jitqablu tajjeb ħafna ma' dawk f'pajjiżi oħra Ewropej. Meta wieħed jipparaguna l-istatistika ta' Malta paragun mal-Ewropa, fl-Ewropa għal kull 100 popolazzjoni jiġu 57 turist. Malta għal kull 100 popolazzjoni jiġu 400 turist. Meta jagħmel il-paragun tal-persentaġġi tat-turiżmu li xtutna, wieħed għandu biex ikun gburi b'daw in-numri. L-esperjenza tat-turist fil-lukandi u ristoranti hija parti integrali għat-turiżmu, iżda t-turiżmu mhux hekk biss. Qegħdin naħdmu fuq viżjoni ta' fejn nixtiequ nipproġettaw Malta fil-dinja turistika għas-snin li ġejjin. Fosthom qed naħdmu fuq il-fatt li noħolqu niċeġ ġodda ta' pereżempju sports tourism, religious tourism fejn noħolqu niċeġ ġodda għal Malta matul ix-shoulder months. Għalkemm ix-xejriet tas-settur huma pożittivi, xorta waħda hemm xi jħasseb lil Matthew Paċ fost oħrajn in-nuqqas ta' Maltin li qed jaħdmu fis-settur. Oġġett li jinkwitana daqsxejn huwa l-preżenza tal-barranin li jaħdmu f'dan is-settur. Malta konna magħrufin ħafna dik l-ospitalità b'karatteristika Maltija li b'nuqqas ta' Maltin jaħdmu nominalment fis-service area qed nitilfu dik il-karatteristika tal-esperjenza Maltija li tant konna magħrufin għaliha. Intant Matthew Paċ temm b'messaġġ li għalkemm jista' jidher ovvju wieħed qatt ma jista' jisħaq fuqu biżżejjed, dan minħabba l-importanza tas-settur għal pajjiżna. Meta wieħed jikkunsidra 30% tal-GDP ta' Malta ġejja mit-turiżmu, 35% ta' dħul kumulattiv tal-gvern ġej mit-turiżmu, apparti l-eluf ta' impjiegi, wieħed importanti jżomm f'moħħu kemm huwa importanti dal-pilastru fl-ekonomija ta' pajjiżna. Allura importanti naħdmu fuqu u nibqgħu nippromovuh.